il-ħabib isilfu ċavetta? U ftit-ftit jisraq lek l-ħanina. Pinu kien iħobb imur mal-papa tiegħu fir-razzet li kellhom. Għalkemm xi kultant kien jiddejjaq joqgħod jaħdem fix-xemx meta tkun ħafna sħana. Iżda il-papa qatt ma qallu le. Għaliex minn barra li kien jixtieq jgħinu kemm jista'. Kien dejjem jaqla xi ħaġa tal-flus mingħand il-papa u jpoġġihom fil-karus li kellu fil-kamra tas-sodda tiegħu. Bit-tama li xi darba jġemma biżejjed sabiex jixtri dar għalih waħdu. Ix-xogħol tal-bidja kien wieħed ibes. U kemm il-darba Pinu kien jara lil papa ġej għajjin mejjet mir-razzett. Huwa kien jaf ukoll xi jfisser taħdem f'dik l-industrija. Għaliex kien imur spiss jgħinu lil papa. Dakinhar, il-papa ta' Pinu wasal lura mix-xogħol, għajjin bħal soltu. Malli wasal, qiegħed il-basket li ħax-xogħol miegħu ħdejn is-sufan u mar dritt fuq il-mejda tal-ikel sabiex jiekol dak li l-mama kienet ħejjiet. Pinu mar jifraħ bis-sieru. Iżda nduna li ma tantx kellu saħħa jkompli miegħu. Huwa staqsi x'kienet ir-raġuni li ma jdaħħalx lil xi ħadd jaħdem miegħu. Speċjalment meta jkollu ħafna xogħol ta' strapazz. Pinu ma stax imur jgħinu meta jrid għaliex kellu jattendi l-iskola bħal tfal oħra. Il-papa wara li tbissem ftit lejn Pinu qallu li hu ma tantx kien jafda f'xogħlu għaliex kif jgħidu. L-ħabib isilfu ċavetta u ftit-ftit jisraqlek l-ħanina. Pinu ma tantx fehem x'rid ifisser biha u l-papa qatt jirrakkuntalu x'kien ġralu. Waqt li jiekol il-platt li kienet għadha kif ġabitlu l-mama. Qabel, il-papa kellu diversi impjegati li kienu jiġu jgħinuh iwettaq ix-xogħol fir-razzett, speċjalment fi żmien il-ħsad. Huwa kien jafda ħafna. U kien ħallasu mhux ħażin mill-ftit profitt li kien jagħmel? Iżda ftit-ftit beda jinduna li ma bediex ikollu daqshekk prodotti daqskemm suppost? U rid jara x'kienet ir-raġuni. Darba waħda il-papa qatt għassa sabiex jara x'kien qiegħed jiġri. Waqt il-ħaddiema bdew idaħlu l-kaxxi bil-prodotti li kienu ħasdu. Kien hemm kaxxi mhux ħażin kollha mimlija sa fuq bixxejjeġ differenti. Fehm minnhom jara li wieħed mill-ħaddiema beda jdaħħal żewġ kaxxi ġol karozza tiegħu. Il-papa dak il-ħin ma qal xejn u ħalla kollox għaddej. Iżda ftit tal-jiem wara huwa avviċinah sabiex ikellmu. U sar jaf li dak il-ħaddiem kien qiegħed jieħu l-kaxxi bil-prodotti tiegħu u jbieħhom huwa stess is-suq. Huwa stqarr ukoll li ma kienx l-unika wieħed li qiegħed jagħmel dan u bħalu kien hemm ħaddiema oħra. Għal daqstant il-papa ddeċida li ma kienx se jafda aktar nies jaħdmu miegħu u kien aħjar li jaħdem għar-rasu għaliex lil-ħabib isilfu ċavetta u ftit-ftit jisraqlek lil-ħanina. Tifsira. Tajjeb li fil-ħajja tafda, iżda wieħed għandu dejjem joqgħod attent anki ma dawk li qishom bħala ħbieb, għaliex ma tafx min jista' jitradik u minn ħaġa żgħira jispiċċa joħodlok xi ħaġa kbira.